L-istudenti tal-iskola sekondarja tal-Imrieħel, il-Kulleġġ Santa Teresa, ġabru 8,800 euro għal karità. Dan permezz ta' ġimgħa mimlija attivitajiet li waslet fit-tmiema b'fun run li ilha tittella mill-istess skola għal 28 sena konsekuttivi. Uħud mill-istudenti li ħadu sehem qalulna li jagħmlu dan minħabba li jkunu jixtiequ jgħinu lil ħaddieħor. Qed nieħu sehem f'din il-fun run hija xi ħaġa sabiħa li tgħin lill-oħrajn. Jekk nieħdu sehem fil-fun run, inkunu qed ngħinu għal nies li għandhom il-bżonn u jekk inkunu qed nagħmlu il-fun run, inkunu qed nagħmlu l-eżerċizzju fl-istess ħin. Jiena kburija ħafna bl-iskola tiegħi għax ilha ssir ħafna din il-fun run huwa ġest nobli ħafna li naqdu kollha flimkien u ngħinu lil ħaddieħor. Tul il-ġimgħa li għaddiet, l-istudenti organizzaw qatt ta' attivitajiet sportivi bħal penalty shootout u kompetizzjonijiet oħra. Dan flimkien ma' ballu għall-istudenti tal-aħħar sena. Il-flus miġbura se jkunu qed jinqasmu bejn qatt ta' entitajiet bil-maġġoranza tagħhom jingħataw lid-Dar tal-Providenza. Is-Systemic Fibrosis Trust, il-Fondazzjoni Inspire u l-Fond Benvolenti tal-Iskola il-koll se jieħdu 15% tal-fondi miġbura kull wieħed, waqt li s-Santwarju tal-Annimali tal-Arka ta' Noè se jingħata 10%. Wara l-ġirja, l-istudenti jinġabru fis-sala tal-iskola fejn sar spettaklu ta' kantus fin. Dan waqt li ġew preżentati l-flus miġbura lill benefiċjarji rispettivi.